mhux qed niddedikaw għalija, fis-sens għażin hija bil-Maltiġ ovvjament hawn inti magħna, imma għażin nasil taqsa biha. Ħelwa wis Freddy Portelli mallum għandna lil Andrew li ħajkantana din il-kanzonetta se jkolli nemmen lit-tortijaj. Meta qalt li jisset ħallini dawn għajnija bdew jaraw li x-xemx taħra minn ġo s-sema jimmud lama jirżqu law bdejt nistaqsi li nifsi ħalli nara għalfejn tlaq iva sibtef mistoqsija iżda t-weġiba ma sitqa sej kolli nemmen li t-tortijej għalkem jien ma nafx għalfejn sej kolli nemmen li dejjaqtek għalkem ma naf li għamil xejn sej kolli nemmen li jinqastek għalkem dejjem kon sinċir inkella l-fejn tlaqtu ħallejtni jekk mhux hekk għajt li r-raġun x'kien m'hemm l-ebda konsolazzjoni vojta triq li hemm quddiem xorta minna jkolli ngħaddi xortam jien se nasal imkien wahdi wahdi iva wahdi ek għal dejjem ser inkun li l-ekkelli wint ħallejtni wissa ħaj ma nafx kemm sindu se jkolli nemmen li t-tortijej għalkem jien ma nafx għalfejn se jkolli nemmen li dejjaqtek għalkem ma naf li għamil xejn se jkolli nemmen li jinqastek għalkem dejjem kon sinċir inkella l-fejn tlaqtu ħallejtni jekk mhux hekk għajt li r-raġun x'kien. Grazzi. Freddy Portelli. Għażil din il-kanzunetta għax kont mort nara ftit ta' snin ilu production musical bil-Malti il-kbira du ġej kien hemm ħafna ħbib tiegħi jaħdu sehem ukoll infatti tagħdil il-kliem Ember u nsejn la grazzi għaliex ma kellix għalfejn qed tajb jom. U tant kienet oġbitnek minn sabiħ. Jina kxie darba għan ibqa neqret u neqret Freddy Portelli li skużaj itaf kem jina qrit lu minn meta bdejna. Istabda l-istessjoni għanġel iħor. Nispera kunaw meta jieġi. Mela, tinsew xie l-sticker competition għandkom il-ċans li xaħat minnkom jirbaħ liquid membrane il-valur ta' 3,000 euro grazzi l-mister li waterproofing.